Min 9 Settembru li ġej, l-awtoritajiet tas-saħħa Maltin se jkunu qed jagħtu doż addizzjonali tal-vaċċin għal persuni vulnerabbli u anzjani fid-djar tal-anzjani. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata wkoll mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci. Fil-fatt il-Ministru Fern spjega kif dawk li jaqgħu taħt dawn il-faxex se jkunu jirċievu stadina biex jieħdu it-tilqima. Bejn wieħed u ieħor in-numri li għandna ta' persuni li jgħixu fid-djar residenzjali tal-anzjani huwa ta' xi 8,000 u persuni li huma immunocompromised li batu mart differenti ovvjament minn xulxin ħafna drabi imma li twassal il-konsegwenza li ġismu ma jifformax l-immunità daqs persuna illi m'għandux di kondizzjoni hemm madwar bejn 7,000 u 8,000 oħra. Ġifieri aħna qegħdin naraw li f'dan l-istadju daw iż-żewġ gruppi iwasslu għal madwar booster dose għal 15,000 ruħ. Ix-tip ta' booster dose ikun jiddeċiedu l-kliniċi tagħna aktar viċin il-waqt. Fl-istess konferenza d-Deputat Prim Ministru qal il-parir tal-professjonisti huwa li n-nisa tqal li jinsabu fit-tieni jew fit-tielet trimestru tagħhom jistgħu jitlaqmu fuq parir tat-tabib tagħhom. Qal li riskju li mara tqila minn 13 ġimgħa l fuq ma tieħux it-tilqima huwa ferm ikbar milli tieħu l-vaċċin. Dan sostnieh wara laqgħat mal-Kulleġġ Malti tal-Ġinekoloġija. Nħeġġu wkoll il-partners ta' nisa li huma tqal biex jieħdu t-tilqima wkoll. S'issa dejjem kien dak il-parir ma nafu li kien hemm xi istanzi fejn l-irġiel għal xi raġuni ddeċidew li jekk ma taħodix il-mara ma jieħdux huma, issa l-pariru illi toħdu għatnej li jintkom. Dwar il-każijiet attivi li qed ifeġġu f'pajjiżna, id-Deputat Prim Ministru qal li l-varjant Delta issu huwa l-varjant predominanti madwar id-dinja kollha u anke f'Malta. Dan hekk kif 95% tal-każijiet il-ġodda huma ta' dan il-varjant. Fern spjega li l-effett tiegħu jista' jiġi mkejjel b'kemm kull pajjiż laqqam lill-popolazzjoni tiegħu. Kien hawn il-Deputat Prim Ministru qal li l-programm ta' tilqim f'Malta qed ikun effettiv u għalhekk m'hemmx ħtieġa ta' żieda fir-restrizzjonijiet. Fil-fatt ħabbar kif 86% tal-adulti f'pajjiżna huma mlaqmin kompletament u 88% ħadu mill-inqas l-ewwel doża. Dan fil-waqt li 68% ta' tfal bejn 12 u 15-il sena ħadu l-ewwel doża u 39% huma kompletament imlaqma.